Fil-qorti ta' Għawdex intqal li 75% tax-xogħlijiet li l-whistleblower fl-iskandlu ta' Għawdex tqabbad jagħmel mir-raġel tal-eks Ministru Giovanna De Bono saru fil-privat. Meta l-erba' filgħodu s-sok tal-każ kontra Anthony De Bono, iċ-Chief of Staff tal-Ministeru ta' Għawdex xehed kif dawn id-dettalji tahom l-whistleblower innifsu li eventwalment beda jibża li kien se jpattija għax kixef il-każ. Iċ-Chief of Staff Christian Zammit spjega quddiem il-Maġistrat Neville Camilleri li hu sar jaf f'dan il-każ meta Joseph Kawki mar il-Ministeru ta' Għawdex bilan li jkellem uffiċjal tal-Ministeru dwar il-ħlasijiet li kien baqalu jieħu. Spjega kif kien nhar 17 Ottubru li segretarju permanenti fil-Ministeru John Borg talbu biex jiltaqgħu ma' Joseph Kawki. Jirriżulta li huwa qatt ma ltaqa' ma' Kawki qabel u tul il-laqgħa dan tal-aħħar allega li kellu xi 50,000 euro fi ħlasijiet li baqa' ma tħallas tagħhom. Ix-xhud fisser kif is-Segretarju Permanenti Borg rid jimxi b'kawtela peress li dan seta' jkun l-ewwel każ li jkun protett bil-liġi tal-whistleblower. Fil-qorti kompla jintqal li xi xhur wara sar kuntatt bejn Zammit u Kawki biex ikun jaf fiex kienet il-pożizzjoni tiegħu fuq dan il-każ. Eċitat u nervuż, Kawki qal lil Zammit li kien imbeżza li xi ħadd jista' jmur u jaħraqlu dak kollu li għandu. Xhieda oħra li kienu preżenti għall-laqgħa fejn il-whistleblower ta' dawn id-dettalji ikkonfermaw dak li ntqal u semmew uħud mix-xogħlijiet li saret referenza għalihom. Xehed ukoll George Patch li ilu jaħdem fil-Construction and Maintenance Unit fih dan il-Ministeru għal dawn l-aħħar 22 sena. Huwa spjega kif xogħlu huwa li jirċievi l-invoices mingħand il-kuntratturi u jniżżel il-kwantitajiet ta' xogħol li kien isir. Ikkonferma li hu kien il-firmatarju tan-numru ta' invoices li kienu ppreżentati fil-qorti. Kien hemm oħrajn li ma kinux iffirmati minnu u minflok iffirmhom Anthony De Bono li kien is-superjur tiegħu. Ix-xhud ikkonferma wkoll li ma kienx jinżamm rendikont ta' kemm il-darba kien jinkera l-makkinarju mingħand il-kuntratturi fosthom Joseph Kawki. Il-każ li qed jara lir-raġel tal-eks Ministru ta' Għawdex jaffaċċja 13 l-akkuża mistenni jkompli fis-7 Ottubru.